Let me begin by stating clearly and unequivocally that the Republic of Malta is proud to confirm our official recognition of Palestinian statehood. Malta uffiċjalment irrikonoxxiet l-Istat Palestinjan f'konferenza għolja dwar is-soluzzjoni taż-żewġ stati fin-Nazzjonijiet Magħquda fin New York. Fid-dikjarazzjoni tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal li din id-dikjarazzjoni m'għandix titqies bħala attakk fuq Iżrael, iżda bħala turija tal-impenn dejjiemi tal-Istat Malti favur il-paċi u s-soluzzjoni taż-żewġ stati li tenna hija l-unika soluzzjoni għar-reġjun. We know that the path to a functioning, free and fair two-state solution is a long and also hard one. We know the dangers that lie along that path, but we also know the greater dangers that arise from saying nothing can be done, that the dream has died. We cannot and we will not remain silent. Fid-diskors tiegħu matul din il-konferenza illi propju iddiskutiet is-soluzzjoni għaż-żewġ stati, il-Prim Ministru Robert Abela qal li b'din id-deċiżjoni ma jfissirx illi qed jiġi ippremjat it-terrorizmu mill-Ħamas. U għafakkar kif Malta ikkundannat b'mod konsistenti l-attakki terroristiċi tas-7 Ottubru mill-Ħamas u f'dan il-kuntest tenna l-appella l-ħelsien mingħajr kundizzjoni tal-ostaġġi kollha u saħaq li l-Ħamas m'għandu l-ebda rwol fil-futur tal-Istat ġdid Palestinjan. Il-Prim Ministru mill-ġdid sejjaħ għal waqf mill-ġlied b'mod immedjat u permanenti f'Gaza u sostna li l-ġuħ irid jispiċċa. F'dan il-kuntest stqarr li Malta tappoġġja lill-Awtorità Palestinjana li qal ukoll għandha twettaq bidliet malar kemm jista' jkun fosthom b'elezzjonijiet ħilsa u ġusti. Qal ukoll li Iżrael għandu responsabiltajiet kbar xi jġorr fosthom billi jwaqqaf b'mod immedjat l-assalt fuq l-infrastruttura ċivili u l-popolazzjoni ċivili. Il-Prim Ministru qal li Iżrael għandu jwaqqaf ukoll minnu fih l-okkupazzjoni tat-territorju Palestinjan fix-Xatt tal-Punent u jħalli l-għajnuna umanitarja tidħol mingħajr xkiel b'mod immedjat. Intant, f'kummenti ma' TVM News fit-tmiem il-konferenza organizzata minn Franza u l-Arabja Sawdija bħala parti mill-ġimgħa tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda fi New York, il-Prim Ministru wera ruħu sodisfatt tal din id-deċiżjoni li qal hija imnebħa mis-sewwa. Batna messaġġ ieħor b'saħħtu llum li huwa dak li l-atroċitajiet li qed iseħħu fil-medda ta' Gaza jridu jieqfu u jridu jieqfu immedjatament. Ma jistax ikollok sitwazzjoni texieren teluf ta' persuni li qed imutu bil-ġuħ bil-għaġġ qed titkellmu persuni innoċenti hawnhekk. Fl-attakki li qegħdin iseħħu u allura l-appell tal-lum kien wieħed ukoll għal ceasefire waqfim mill-ġlied li huwa wieħed immedjat u kif ukoll permanenti wkoll nifhem ukoll l-inġustizzja tal-attakki li seħħew fis-7 ta' Ottubru għalhekk l-appellajt ukoll għar-rilaxx immedjat tal-ostaġġi, però nemmen li l-pass tal-lum huwa wieħed li se jkun qed jgħin il qudiem biex tiġi implementata two-state solution li fl-aħħar mill-aħħar se tkun qiegħda tibbenefika liż-żewġ popli, dak ta' Iżrael, dak tal-Palestina, illi jerġgħu jsibu l-mezz ta' kif jikkonvivu u jgħixu flimkien fil-paċi, fil-prosperità, il-bot mill-gwerer, il-bot mill-ġlied li tant ħallew ħajjiet innoċenti, tant ħallew sofferenza fuq iż-żewġ popli u jiena perswas li daż-żewġ popli jridu l-ġid il-prosperità u l-paċi biex ikomplu jimxu l qudiem f'ħajjithom. B'kollox, 12 pajjiż irrikonoxxew il-Palestina bejn il-ġurnata ta' tnejn u tmiem il-ġimgħa li għadda. Malta, Franza, ir-Renju Unit, il-Kanada, l-Awstralja, il-Belġju, il-Portugal, San Marino, il-Lussemburgu, l-Andorra u New Zealand. Liam Carter għal TVM News minn New York.